Il-Viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ma tkellimx f'dibattitu dwar mozzjoni li ppreżenta hu stess fil-Parlament. Ma' Martes Portelli Mario De Marco ppreżenta din il-mozzjoni dwar it-traffiku ftit qabel bdiet is-seduta ta' 3 filgħaxija. Ftit tal-ħin wara fil-plenarja tal-Parlament, il-Prim Ministru indika li kien lest jiddiskuti l-mozzjoni dak il-ħin stess anke jekk ma kienx skedata skont l-aġenda. Fil-fatt wara sospensjoni ta' ftit minuti, id-dibattitu sar bis-sem ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra li qasmu l-ħin tad-diskussjoni bejniethom. Id-deputati tal-Gvern irrikonoxxew l-isfidi u esploraw soluzzjonijiet u proposti, filwaqt li dawk tal-Oppożizzjoni kienu iktar negattivi. Iżda spikkat l-assenza tal-Viċi Kap De Marco li kien il-firmatarju tal-istess mozzjoni li talbet id-dibattitu. Dan wara li tgħid kemm qal li l-mozzjoni kienet importanti. Persuni b'esperjenza fir-rapportaġġ tal-Parlament qalu li mhijiex il-prassi li bniedem li jkun ippreżenta mozzjoni ma jiddefendihiex, tant li wieħed faċilment kien jaħseb li d-dibattitu kien se jagħlqu. Minflok għalqitu Kristi De Bono u De Marco kien assenti.